Il-Maltin qed jappoġġjaw il-ħsieb li jkun hemm miżuri pożittivi biex aktar nisa jidħlu fid-dinja politika. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-Malta Today li prova jiskopri l-ħsibijiet tal-Maltin dwar is-suġġett. Irġiel, nisa, laburisti u nazzjonalisti il-koll jaqblu dwar il-bżonn tal-bidla f'dan is-settur. 76% tal-popolazzjoni jaqblu li hemm bżonn ta' aktar nisa fil-Parlament. Rata li titlaq għal 86.9% meta wieħed iqis biss it-tweġibiet tan-nisa. 70% jaqblu ma' miżuri biex il-bidla tibda ssir. Fil-fatt huma 70% li jaqblu ma' dan. Fost in-nisa ir-rata kienet ta' 81%. L-istħarriġ tal-Malta Today jistaqsi dwar il-kwoti. Għalkemm il-Prim Ministru Joseph Muscat għamilha ċara fl-aħħar jiem li dak li ser ikun qed jipproponi l-Gvern mhux kwota. Tant li n-nisa mhux ser ikunu qegħdin jieħdu post l-irġiel. Minflok għandu jinħoloq aktar spazju għan-nisa. U għalhekk l-azzjoni pożittiva. Affirmative action, positive action. Jien naħseb iridu nneħħu u nagħmel mija kulpa jien għax jien forsi daħħalta l-ewwel darba fid-diskorsi il-kelma kwoti mix-xena. Jien neħħuha mix-xena l-kelma kwoti. Għax kwota f'moħħ in-nies hija meta mara tieħu post raġel. Li ħanipproponu aħna mhijiex biex mara tieħu post raġel. L-istħarriġ juri li ftit li xejn hemm differenzi fost dawk li appoġġjaw partiti differenti. It-tnejn jemmlu fl-idea ta' miżuri pożittivi. Skont dawn it-tweġibiet, dawk li appoġġjaw lil Partit Laburista u anke dawk li appoġġjaw lil Partit Nazzjonalista qed jaqblu mal-bżonn ta' miżuri leġislattivi biex tkun indirizzata din il-kwistjoni. Ma tagħmilx differenza lanqas l-età u lanqas ir-reġjun ta' fejn wieħed jgħix. Fl-aħħar snin, Malta baqgħet tikklassifika fl-aħħar post fis-sem tan-nisa fil-politika. Dan fil-waqt li għamlet titjib fuq sma oħra bħax-xogħol u l-ħatrit fil-ġudikatura, għax fiż-żewġ okkażjonijiet kien hemm rida politika li ċaqalqet is-sistema, rida politika li saħansitra kienet innotata mill-President tar-Repubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.